Irbaħt. Wara xahar u ġurnata irnexxieli inkisrek jien ja virus RD. Irbaħtlek fis-skiet u fis-silenzju. Irbaħtlek fis-solitudni iżolat mill-bqija tad-dinja. Messaġġ pożittiv ta' Martin Attart. Malti li ttestja negattiv għal COVID-19 wara aktar minn xahar pożittiv għal virus, wieħed mill-ewwel Maltin li ħadan il-virus bit-trasmissjoni lokali. Jien m'għandix idea minn fejn ġibda l-virus, dik ħaġa kera wkoll. Ġifieri meta inti jekk ikun inti sefert tgħid ġibtu minn barra, jiena tibda tgħid minn fejn jew mort il-ġim, jew mort nieħu drink il-ġimgħa ta' qabel, m'għandix idea ġifieri sa issa ma huwa misteru. Dħalt li f'ħajti mingħajr ma naf kif, bla ebda permess. Weġġajtni fiżikament, weġġajtni ferm aktar mentalment. Labt li logħba kera mal-aktar nies eżiż f'ħajti. Niftakar ġifieri fil-ħodu kienet wieħed mill-ikbar xokkijiet ta' ħajti, għax jiena l-ewwel ġimgħa għamilta ngħix mal-ġenituri tiegħi u ħsibijiet kollha hemmhekk tara d-dinja taqa' fuq rasek. M'għaddiju sintomi, għaddiju kollox. Tipo l-unika ħaġa l-ħsieb li stajta lil xi ħadd u dik hija l-iktar biċċa diffiċli. Ma paxxejtekx, kompla jgħid Martin f'messaġġ qawwi li jagħmel fuq il-midja soċjali. Martin kien rekoverat fl-Isptar St. Thomas u spjegalna kif is-sintomi għaddew minn 3 fażijiet fejn l-ewwel beda b'riħ li der normali u eskala għal deni qawwi. Martin spjegalna x'ħass f'dawn l-aħħar jiem. Il-bilaħ filgħaxija xorta kelli ball-ansjetà, x'imbagħad tibda tiġi l-ansjetà. Tipo għamilt kważi żewġ tilji li ma norqodx il-bilaħ ma rqadx għax konna fġie il-riżultat. Ngħidlek il-verità ma tantx daqshekk kont konfidenti fuq. Imma għalija huwa liberazzjoni kbira ġifieri. Dalodu x'inċemplit lit-tabiba, tipo nirringrazzjahom ħafna wkoll għax għalkemm huma ma jżurukx għax tgħidilhom li inti tajjeb kważi jċemplulek kuljum biex jaraw kif inti biex jippruvaw jitalmu. L-10 ta' April 2020 fissret paġina ġdida fil-kapitlu ta' ħajjet Martin fejn wara esperjenza kera li żgur se jibqa' jiftakar, issa jista' ftit jerġa' jibda jgħix ħajtu. U stqar li dan għadu biss il-bidu, il-gwerra qatt fadalla u flimkien bħala gżira irridu nibqgħu niġġieldu ħaneqirduk kompletament. Dan hekk kif Martin ser ikompli jieħu l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa u joqgħod ġewwa għal jiem li ġejjin. Ejja ħanitanqu, nitbewsu, nitilgħu fuq l-ajruplan, nagħtu daqtejn ballun is-sibt wara nofsinhar, ejja ħanejxu, temm jgħid Martin b'messaġġ ta' kuraġġ lejn il-Maltin u l-Awċin. Inkunu pożittivi, nemmen li there is a way out of this. Ġifieri u jekk il-bambin irid nerġgħu ngħixu l-ħajja normali kollha kemm aħna. Ovvjament l-istorja tiegħi tagħti messaġġ qawwi u importanti lil dawk in-nies kollha li għadhom jiġru hemm barra sfortunatament kwalunkwe sintomu żgħir hemm bżonn li tmorru tieħdu l-iswab. Finalment u ringrazzja lil dawk qrib tiegħu kif ukoll in-nurses u t-tobba kollha li kienu miegħu tul dan iż-żmien diffiċli.